Il-ħamis filgħaxija l-President ta' Malta George Abela inawgura birrerija ġdida ta' Farsins fl-Imrieħel li saret b'investiment ta' 12.5 miljun euro. Il-birrerija l-ġdida bl-isem ta' The New Farsins Brewhouse hija frott il-ħidma bla waqfin tal-kumpanija Simmons Farsins Ġisk. L-ewwel birrerija tagħha fl-Imrieħel kienet inawgurata fl-1950 u llum b'investiment ta' aktar minn 12 miljun euro fil-birrerija l-ġdida, il-Grupp Farsins ħares lejn il-futur b'ottimizmu u lejn snin twal ta' ħidma u innovitajiet. Iċ-ċermen tal-Grupp Farsins Lupi Farrugia qal li l-birrerija l-ġdida hija xhieda tad-determinazzjoni tal-kumpanija illi timxi l-qudiem. Normi Nakulina l-kap eżekuttiv tal-kumpanija min-naħa tiegħu żied li dan l-investiment il-ġdid ser jgħin biex il-produzzjoni tal-birra issir aktar kompetittiva. Min-naħa tiegħu il-President ta' Malta George Abela qal li l-Grupp Farsins tul is-snin dejjem wera determinazzjoni u viżjoni b'riżultati pożittivi. Il-birrerija tbierket mill-Arċisqof ta' Malta Paul Cremona. L-investiment fil-birrerija hija l-aħħar fażi ta' investiment totali ta' 40 miljun euro li l-kumpanija Farsins għamlet fl-aħħar 4 snin. Il-prodotti tal-kumpanija Farsins saru sinonimi ma' Malta u jiġu esportati fi 17 pajjiż madwar id-dinja. Preżenti għall-inawgurazzjoni tal-birrerija l-ġdida kien hemm fost l-oħrajn il-kap tal-Oppożizzjoni, Dr. Joseph Muscat.